Ħadd ma weġġa wara splużjoni li seħet it-tlieta filgħodu f'substation tal-Enemalta f'ta' Pariż Birkirkara. Splużjoni f'parti mill-switchgear tal-istess substation li tinsab fit-triq Cesalpina. Residenti li tkellmu magħna għalunna li kien għall-ħabta tad-29 meta semgħu ħoss qawwi ta' splużjoni. Ħaddiema tal-Enemalta marru fil-post biex jirranġaw il-ħsara li ġiet ikkaġunata. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Il-provvista tal-elettriku bdiet ġejja lura għan-normal u kienet solvuta kompletament sa wara nofsinhar. Fil-post marru diversi pulizija, karozzi tat-tifi tan-nar u ħaddiema tal-protezzjoni ċivili. Il-pulizija min-naħa tagħhom qed jinvestigaw inċident li seta' seħħ fit-triq il-wied, triq taħdin is-substation, fejn kien qed isir xi xogħol. Sorsi qalulna li possibilment kien dan l-inċident illi kkawża ħruq fis-substation tal-Enemalta. Żagħżugħ ta' 25 sena minn Ħattart qed isofri minn ġieħi gravi wara li waqa' madwar sular qoli waqt li kien qed jagħmel xi xogħol fit-triq l-imdina f'Ħażebbuġ. Fil-post issieħed ambulanza mill-isptar Mater Dei sabiex jgħinu lill-vittma. Aktar tard huwa kien iċċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi.